Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Wieħed mill-personaġġi l-aktar magħrufa tal-letteratura Maltija huwa s-sur Teodoru Kamenzuli. Nistħajlek qed kemm ġbinek u tajt dan Teodoru Kamenzuli min jaħbad. Qatt ma smajt bih, u bir-raġun, għax kulħadd jafu bil-laqam tiegħu, Mastru Gerfex. Dan il-laqam li vera joqodlu għax dejjem jidħol f'xi basla. Dan il-karattru simpatiku ħolqu Karmel Ġikawki daqs 25 sena ilu u bil-praspar tiegħu sera il-qlub ta' ħafna qarrejja, kbar u żgħar. Ejja nisimgħu waħda mill-bużullotti ta' Mastru Gerfex. Ir-riħa tal-imqaret. Kienet il-festa ta' San Bonifaċċju, il-qaddis patrun ta' Ħalbużbiss. Ir-raħal kien armatu mżejjen qisu għarusa lesta għat-tieġ. Bozzot sulidna, pilandri u antaljoli, bnadar u pavaljuni. Daq ta' banet u sparar ta' murtali. Mastru Gerfex li tant iħobb il-qatra ma setax jonqos li f'okkażjoni bħal dik ikun imlaħlaħ sew. Kien ġabaħ griżmieħ fil-ħanut ta' Menzju u leglek xi żewġ grokkijiet mill-każin tal-banda. Issa kien miexi jixxengel beħbiebu Valent ta' Waqwaq u ċikku l-pastur. Fit-toroq kien hemm bosta bejjija armati saru ħommhom, birra u luminata, ġelati u pastizzi, hot dogs u qobbajt. Iżda l-iktar ħaġa li laqtet lil Mastru Gerfex kienet ir-riħa tal-imqaret tat-tamar. Ma' ġenb kjoż kbir tal-hot dogs kien hemm raġel ibih l-imqaret. Kien armat fuq il-bankina u kellu ma' ġenbu kaldarun biż-żejt jali u tilar fuq is-saqajn bil-wiċċ tal-ħġieġ jinfetaħ. L-imqaret kien l-ewwel jaddasom għal ftit minuti fiż-żejt jali u mbagħad meta jkunu saru jiġborhom fuq virga twila u rqieqa tal-ħadid iħallihom joqtru ftit u jpoġġihom fit-tilar tal-ħġieġ. Minn dawk l-imqaret jaħarqu kienet ħirġa riħa li taqsamlek qalbek u lil Mastru Gerfex xaqqitilu sew għax min ħadem dawk l-imqaret kien żied xi grokka niżett mat-taħlita tat-tamar. Il-bejjieħ tal-imqaret kien raġel ta' xi 30 sena jismu Tommy. Ejjew għall-imqaret kien qiegħed jgħajjad ta' sikwit biex iktar ħajjar in-nies. Bit-tamar dawn bit-tamar tiekol biss bir-riħa, tiekol biss bir-riħa. Din lajta oġġbitu lil Mastru Gerfex u ġih frasu li jagħmel ċajta żejra. Inxteħed bil-qiegħda fuq ix-xifer tal-bankina ħdejn il-kaldarun tal-imqaret u beda jxammem l-arja, imeċċlaq u jomod fil-vojt, waqt li jemes lil ħbiebu minn taħt. Wara li kien ilu xi ftit minuti jawweġ ħalqu u jfaqqa snienu, il-bejjieħ dar fuqu u staqsih x'kien qed jagħmel. Qiegħed niekol bir-riħa tal-imqaret tiegħek ħabib, daħaklu Mastru Gerfex għax kif qed int bir-riħa biss ukoll tiekol daqskemm għandhom riħa tfuħ. Tommy għaraf li xwejjaħ kien xurban u derlu li seta' jobroxlu ftit ċenteżmi kiesaħu biret. Mela lak il-birriħa tal-imqaret tiegħi, ser ikollok tħallasni Mastru Gerfex, għallu b'ton serju, għall-ewwel Mastru Gerfex ħaseb li Tommy kien qed ikompli ċajta. Iżda mbagħad fhem li kien irid il-flus bis-serjetà kollha. Immisma' Tommy, jien ir-riħa biss kilt taf. Għallu waqt li der jisserja, lilek ma ħadlek xejn. Ismur obsor ħej, insista Tommy. Ir-riħa mill-imqaret tiegħi ħarġet u allura hija tiegħi wkoll. Trid ħallasni tagħha daqs li kieku kilt l-imqaret. Tajjeb, għejdli x'għandi nagħtik, għataħħa fil-qasir Mastru Gerfex fost lista ġib ta' Valent u ċikku u ta' xi nies oħra li kienu jinġabru jixtru l-imqaret. Għandek tagħtini 20 ċenteżmu, qallu dak l-imbroljun, għax ħadd li biċċa sewwa mir-riħa. Mastru Gerfex daħħal idu fil-but, ħareġ biċċtejn tal-10 ċenteżmi u telaqhom fit il-bejjieħ. Issa tini ftit imqaret ħalli nieħodhom miegħi id-dar, qallu mbagħad kalm. Kemm nagħmellek mast? Staqsih Tommy ferħan li kien għadu kif irnexxielu jobromlu 20 ċenteżmu ta' xejn b'xejn. Għatini b'nofs lira jekk jogħġbok, wieġbu Mastru Gerfex. Id-dar hemm min jiekol għax dawk it-tewmin tajċ kemm huma żaqqiqin u martilu Grezja lanqas ma toqgħod lura fejn tidħol iċ-ċejċa taf. Tommy refa' l-wiċċ tal-ħġieġ tat-tilar fejn kellu l-imqaret lesti u mlielu żewġ boros. Hawn newwil in-nofs lira, għallu waqt li taħ l-imqaret u laqa' jidu għall-flus. Mastru Gerfex ħareġ biċċa tal-50 ċenteżmu mill-but u beda jċekċika mal-ħġieġa tal-bieba tat-tilar. Smajta ċekċek Tommy?
Staqsam bat lil-bejjieħ. Smajta ngħid wieġbu Tommy, mela jintrux. Mela la smajta isek tħallast, reġa' Mastru Gerfex, jien nista' mmur. Iżda hekk kif kien ser jitlaq, Tommy ħatfu minn driegħu. Stenna, qallu, fejn intsejjer, billi smajt iċ-ċekċika ma jfissirx li tħallast. Iċ-ċekċika mill-flus tiegħi ħarġet, insista Mastru Gerfex, u ġala darba inti smajta tħallas ċorta waħda daqs li kieku ħadt il-flus. Tajjeb iżżomm frasek li min jiekol bir-rieħa jista' jħallas biċ-ċekċik. Ma dawn l-aħħar kelmiet Mastru Gerfex telaq biż-żewġ boros imqaret ifuħu fost id-daħq u ċ-ċabċib ta' ħbiebu u tal-ġema li kienet inġabret. Tommy baqa' wieqaf bħalqu miftuħ. Kien inqela bżejtu. Rid jisloħ 20 ċenteżmu lil Mastru Gerfex u dan spiċċa biex selaħ 30 ċenteżmu lilu. Għandu jkun li dan ix-xifajk iktar jirraġuna meta jkun fis-sakra milli meta jkun f'sensieħ għal minn bejn snienu. Kull darba li kien jgħajjat tikol biss bir-rieħa kien dejjem iżid f'qalbu u titħallas biċ-ċekċik. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma.